Ftit wara li ħareġ mill-awla tal-qorti t-tifel ta' 15-il sena li ssib tħebba l-ommu b'sikkina, l-istess omm reġgħet daħlet tiġri fl-awla tajt li bina qeddida li se joqtolha. Waqt li kienet qed tisma' l-każ qabel ma ġara dan, il-Maġistrat Doreen Clark wissiet lit-tifel li biex tagħtih il-libertà għandu joqgħod u jobdi diversi kundizzjonijiet. Fost dawn hemm li jmur għall-kura meta meħtieġ biex jikkontrolla r-rabjat tiegħu u li jkun id-dar bejn id-9 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu. Il-Maġistrat spjegat u sostniet is-serjetà tal-kundizzjonijiet. Huwa aċċetta li se jobdi. Dan kollu ftit wara li ħarġu mill-awla allegatament irreġa' għedet lil-ommu. Tant li bil-biża' reġgħet daħlet tiġri fl-awla u qalet lill-Maġistrat li ma tridux jgħix aktar magħha. Iż-żewġ Rumeni nataw sentenza ta' ħabs sospiża u ntalbu jħallsu l-ispejjeż li għamlu fuq żewġ karozzi. Il-każ seħħ fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu fil-Ħamrun, fil-ħin li r-Rumeni kienu fis-Sakra. L-akkużati jammettew l-akkużi miġjuba kontrihom u qalu li se jħallsu l-ispejjeż li jammontaw għal 388 euro. Fil-qorti intqal li żewġ Rumeni qed jaħdmu f'Malta mingħajr il-permessi meħtieġa. 5 żgħażagħ ta' nazzjonalità barranija nataw sentenza sospiża wara li tresqu l-qorti u ammettew l-akkużi miġjuba kontrihom. 3 Franċiżi, Belġjan u Svizzeru ammettew li l-ħamis li għadda f'Paċeville weġġew Gravi Somalu u serqulu l-kartiera u l-mowbajl u ma nataw sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżi għal 3 snin.